Matul l-2023 Malta għandha pjan biex tiddekarbonizza s-setturi li qed jikkawżaw l-aktar emissjonijiet. Dan intqal mill-Ambaxxatriċi ta' Malta t-tibdil fil-klima il-Professur Simon Borġ f'kumment ma' One News meta tkellmet dwar il-miżuri ewlenin li sejħu pajjiżna matul l-2023 biex jindirizza it-tibdil fil-klima. U aħna għandna l-pjan biex niddekarbonizzaw bħala pajjiż, ħan niddekarbonizzaw partikolarment is-setturi l-iktar li qegħdin jikkawżaw emissjonijiet, it-trasport, ovvjament il-ġenerazzjoni tal-enerġija mill-power stations, ġifieri nkomplu naqilbu iktar l-energy mix tagħna, partikolarment l-enerġija rinnovabbli. L-Ambaxxatriċi Borġ tkellmet ukoll dwar kif wieħed mis-summits ewlenin li saru matul l-2022 kien dak li seħħ lejn l-aħħar ta' Novembru f'Sharm el-Sheikh fl-Eġittu li indirizza t-tibdil fil-klima. L-għan ta' dan is-summit kien li jissaħħaħ ir-rispons globali biex jintlaħħu l-għanijiet tal-ftehim mill-ħuq fil-konferenza ta' Pariġi 7 snin ilu. Ċentrali fil-ftehim tal-COP15 f'Pariġi kien li żieda fit-temperatura globali tkun ta' inqas minn 2 gradi Celsius. Il-COP27 ta' Novembru wassal għal qbil storiku biex jiġu allokati fondi lil dawk il-pajjiżi meqjusa bħala foqra u li huma milquta mit-tibdil fil-klima. Dan il-qbil ġab miegħu diversi reazzjonijiet fosthom tas-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti Antonio Guterres li wara ruħu ddiżappuntat b'dak li l-kapijiet tal-Gvern kisbu fl-Eġittu matul l-aħħar konferenza annwali tan-Nazzjonijiet Uniti. Guterres qal li d-dinja għadha qed tilab man-nar b'dak li għaddejja minnu minħabba t-tibdil fil-klima. Sostna li l-COP27 ma spjegax b'mod konkret kif għandhom jonqsu l-emissjonijiet mill-aktar fist fost l-oħrajn. Fit-tmiem il-konferenza kliem iebes anke mill-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans li qal li fil-fehma tiegħu kellu jsir sforz akbar fil-konferenza. L-Ambaxxatriċi Maltija t-tibdil fil-klima Simon Borġ qalet li għalkemm kien hemm diversi pajjiżi li sabuha diffiċli biex jagħtu fondi lil dawk il-pajjiżi li huma meqjusa bħala foqra, Malta rnexxiela tirdoppja dan il-fond. Il-commitment tagħna li minkejja ovvjament li l-pandemija kellha effett ekonomiku fuq pajjiżna, xorta konna lesti li nirdoppjaw il-kontribuzzjoni tagħna għal darb'oħra. U hemmhekk tajna lezzjoni lil ħafna pajjiżi naħseb. Meta ndirizza din il-konferenza l-Prim Ministru Robert Abela saħaq li jridu jiġu implementati miżuri li tassew jindirizzaw it-tibdil fil-klima. Fl-intervent tiegħu il-Prim Ministru Abela qal li dan irid isir billi tiddaħħal politika fiskali li tinċentiva l-investiment fl-ekonomija diġitali u timbena politika b'saħħitha favur l-użu ta' enerġija alternattiva. Min-naħa tagħha l-Ambaxxatriċi Simon Borġ qalet li l-messaġġ tal-Prim Ministru Malti kien wieħed ċar li wera li pajjiżna qed jagħti importanza lit-tibdil fil-klima. Ħareġ ukoll messaġġ ċar ta' solidarjetà, speċjalment mal-Gżejjer stati żgħar fejn il-Prim Ministru reġa' semma l-inizjattiva tagħna li ngħinu l-istati żgħar li huma Gżejjer biex anki jittrenjaw u jsiru jafu iktar jiġu jistudjaw Malta. U hekk inkunu qed nitalmu anki aħna x'huma jiġu jagħmlu riċerkaw mal-istudenti tagħna u jkun partnership li ovvjament jaħdem tajjeb.